Qed ikompli jerfa' rasu l-fenomenu tal-vjolenza domestika. Bejn Mejju tas-sena li għaddiet u April ta' din is-sena ġew irrappurtati iktar minn 600 każ ta' vjolenza domestika. Każi li fihom kienu involuti xejn inqas minn 688 vittma. San Pawl il-Baħar kienet il-lokalità li reġistrat l-ikbar ammont ta' każijiet ta' vjolenza domestika, Birkirkara u Ħalqormi isegwu rispettivament. Bittama li dan il-fenomenu jonqos għadja ħidma interazzjendali biex tissaħħaħ il-kollaborazzjoni bejn aġenziji ta' assistenza soċjali, tobba u pulizija fost l-oħrajn. Dwar dan tkellimna mal-Ministru Helena Dalli. Għaliex inti meta persuna tmur tirrapporta il-vjolenza, mhux neċessarjament dak biss ikollha bżonn li tagħmel illi tirrapporta il-każ tagħha, imma jista' jkun ikollha bżonn social worker, jista' jkun ikollha bżonn tobba. Din il-ħidma segwi set ta' proposti leġislattivi imnedija f'Marzu ta' din is-sena, immirati biex joffru l-aħjar protezzjoni lil vittmi tal-vjolenza domestika. Fosthom qed ikun propost li pajjiżna jkollu qafas b'saħħtu dwar il-vjolenza domestika li jippermettu lil pulizija jipproċedu kontra l-aggressur mingħajr il-bżonn ta' kwerela min-naħa tal-vittma. Il-Ministru spjegat kif minn Marzu l-hawn tqajmu diversi punti u nħass il-bżonn tiktar sinerġija fost dawn l-aġenziji li jintaqgħu ta' kuljum mal-vittmi tal-vjolenza domestika. Affarijiet illi mhumiex biss dawk illi inti kemm mort tirrapporta. Allura qegħdin naraw illi biex insaħħu il-liġi rridu nsaħħu ukoll dawn l-aġenziji u naraw illi jaħdmu kemm jista' jkun flimkien.